Medjatur ewlieni fil-Qatar qal li ftehim għal waqfien mill-ġlied f'Gaza u l-ħelsien tal-ostaġġi Iżraeljani jinsab qrib ħafna. Bħalissa dejn it-taħdidiet f'Doha u jidher li l-ftehim ippjanat li jkun fuq 3 fażijiet bi 30 ostaġġi jinħelsu l-ewwel jum u wara dak it-truppi Iżraeljani jibdew jirtiraw minn Gaza. Analisti qed jgħidu li l-medjaturi mill-Qatar sostnew li ż-żewġ naħat jistgħu jintilfu fid-dettalji u għalhekk il-ftehim jaqa'. Uffiċjal tal-Gvern Iżraeljan li rrid jibqa' anonimu qal li sar progress sew fl-aħħar jiem fin-negozjati ta' ftehim ta' waqfien mill-ġlied u spjega li t-taħdidiet daħlu f'fażi kritika u sensittiva qal li din l-ewwel darba minn Novembru tal-2023 li Iżrael qiegħed verament jinnegozja mal-grupp militanti Palestinjan il-Ħamas u li qed jidħlu f'eluf ta' dettalji. Madankollu qal li waqt li l-ftehim jinsab fil-qrib għadu ma seħħx u jikkonferma li hemm 33 isem fuq il-lista ta' ostaġġi li mistennija jinħelsu fl-ewwel fażi tal-ftehim tal-waqfien mill-ġlied u li Iżrael qed jistenna mill-Ħamas biex jikkonferma kemm minnhom għadhom ħajjin. Il-kelliem tal-Gvern Iżraeljan David Mencer ukoll qal li sar progress kontinwu u reali fin-negozjati għal waqfien mill-ġlied. Yes, there is real and continuous progress in these negotiations. Yes, this too is a sensitive time. And perhaps the less said, the better. And yes, we are moving closer, but it is not concluded yet. Hamas are yet to agree. Intant, fl-aħħar diskors tiegħu fil-kariga ta' Segretarju tal-Istat Amerikan Anthony Blinken għalli jemmen li se jintlaħaq ftehim ta' waqfien mill-ġlied fl-aħħar jiem tal-amministrazzjoni tal-President Joe Biden. Blinken spjega li l-ħadd li għadda l-Istati Uniti, l-Qatar u l-Eġittu resqu pjan finali għal waqfien mill-ġlied għalli issa l-Ħamas iħollu jorbot dwar jekk dan il-ftehim jidħolx fis-seħħ jew le. Enfasizza li l-ftehim ta' waqfien mill-ġlied hu konkluż u lest biex jiġi implementat.